Meta mort biex nara x-xogħol. Kif dħalt f'din id-dar, xi ħaġa qisha ma laqtitniex. Din hija l-kamra fejn għandi bżonn xi restaw? Isni kont inħoss illi ma nafx, l-arja t'hemm ġew. Mhux ma laqatni mhux ma laqatni xi ma kont inħoss xi ħaġa stramba u qatt ma tkellimt. Jaqgħu inti wieħed li tħossom, għamlek kana ħafna ghosts.